Awek jina ndissik vaper bil-kabocċi u l-indivja li t-tamil antida. Antida, bdejt taqli inti? Iva, bdejna naqlu l-indivja bil-tawm. Ah, kem, deġati fuq il-tawm bil-xwi, kem jamirħat fuq. Awek għanna il-kabocċa. Jina ġili ħallatta ma l-indivja. Għallu għas, minn rriti ħallat, ħallat. Il-ħaxix ta' jibdej, vera, antida. Jħana mlaft il-ġiwsa. Namlu ftiġġius, ħanġibu sikkina żgħira. Għallin kunu nistgħu. Inqattgħu ftit il-ħjar. Antida, ħafna nies jibżgħu jagħmlu ħjar ġjus. Aha. Ma tajjeb biex jifriska d-denda, no? Aha, il-ħjar tajjeb anke biex inaħħi anke l-puffiness tal-ġisem. Eh, diki. Aha. U importanti wkoll għax xi persuni jistaqsu jekk inħalluħx bil-qoxra f'kollox. Huwa importanti anzi li nħalluh bil-qoxrob kollox. L-ewwel nett ma jdejqekx fl-istonku għax hawn min il-qoxra ddejqu imma meta jkunu mħaltin, il-qoxra ma ddejqekx fl-istonku. Jiena taf xi notat. U qed tieħu n-nutrijenti kollha. Eżatt. Importanti fil-qoxra hemm ħafna nutrijenti xi wieħed jista' jibbenifika minnu. Taf xi notajt bil-peris juicer. Il-peris juicer intogħġobni. Għax tejni, nitfi it-tomit, per eżempju, jina għandil ħjar għawek. Urridu biex jina insaffi id-dem, jitajpa l-saħti, imma biex nixrob ġus waħdu jdejjani. Imma l-fat li nistaħaltu mal-lanġas. Mal-lanġas, ma t-tuffi ħahdar. Jina l-lum għandi. L-lum għandi jina għandi l-ħjara, għamilt nofsa. Għandi t-tuffi ħahdar li tant nużaħ, jien t-tuffiħ. Saħdar bakil inti n-nutritionistu għalt li t-tuffi ħahdar, u ma jamiex differenza. Naħseb iktar għax u jħet għandu ktar t-sokkor minn. It-tomit, eħe. Eżatti. U l-lanġas, jina ħana mill-lek tazza ġus tajba, għanna l-smut il-lum bil-Nutrimix, għanna s-soppa, għanna l-ġus, għanna l-ġelat, ftit minn kollox għanna l-lum. U mejta biex nara kif saret inna. Ikla kompleta, Lindsay, għamil. Iva. Il-fatta wek għanna u koll il-ġus lest. Naħseb bizzejja tal-lum dan. Kem jirħi ġusu. L-aktar ħagġa toġobni il-peris ġuser għax hija tagħmel cold press jgħidu l-ġus. Ifisser li meta tasar biha ħriġ dal-kwantità ta' ġus. Ma tħarbaġġ. Ma tħarbaġġ biha. U inti kull ma għandek da biss fibers. Issa jiena ġeneralment ngħid in-nies jekk jridu jżiduh l-ilma, però meta qed nagħmel għalija għall-familja naħseb qed nagħti l-aħjar u nixrob ġus dirett. U dak huwa ġus li kien kollu vitamina u jiena nirrikomandah immens. Jiena llum kellna ċans iwaslu dawn ir-riċetti flimkien, però ħantlobkom tibqgħu hemm ftit, ħanġibu l-ġelat għax jridu nurruhom il-ġelat antida. Għax dak noffri lilek u naraw l-ikla kompleta kif saret inha. Għawek zidna l-jogurt is-santida. Dak titfaw l-aħħar ħaġa. Għawek għandna r-ross. Issa jiena nuħu gost. Isni qed nagħmel ikla differenti mis-soltu, qed nagħmel party. U kulħadd jieħu nqoss il-mejda nitfa' din it-tiġiġa fuq ir-ross u kulħadd jieħu li jritu. Jiena nixtieħ nagħmel l-opportunità nirringrazzja Save Mart ta' San Juan għall-ingredjenti kollha li tina. Grazzi ħafna u thank you tal-prezzijiet tajbin li għandek kit u tal-bonus card li inti għandek li tissarraf doppja fl-aħħar tax-xahar. Ningrazzja l-Konis fix-xop għall-ħut frisk li tina u wedkom li l-ġimgħa d-dieħla nagħmlu programm bil-ħut. Nirringrazzja mill-qalb il-Snow White Meat tal-Portri tal-limġar li dejjem ituna l-aqwa tiġiġ bħal m'għandna llum u l-aqwa l-aħmiet. Grazzi Snow White Meat Importi tal-imġar u nirringrazzja il-Big Fresh ed hawnhekk għall-ħaxix frisk littina għall-frott għat-tjubija u tinspirani ħafna biex insajjer ikel għal saħħa ħjar antida. Illum kellna ċans nagħmlu ħafna ikel flimkien x'taħseb inti. Eh? Veru. Tajjeb ħafna. Mela. Kull ma fadlilna nħorġu il-kirx. Tajjeb, tidher sabiħ hemmhekk nistgħu nippreżentaw kif inhi. Għandna l-indivja wkoll. Insomma, għandna ħafna ikel. Jiena nixtieq nirringrazzja l-antida li kienet magħna, nirringrazzja lilkom u barra minn hekk. L-ikla tajba.
Nirringrazzja l-Antida mill-qalb għax dejjem tagħtina ħaxix frisk u ngħidilkom morru żuruha. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Ċemplonna fuq 2-1-4-4-4-3-1-7. Insellmilkom.